Rapport awtorevoli dwar is-sigurtà fid-dinja ikklassifika lil Malta bħala t-tieni l-aktar pajjiż sigur fid-dinja. L-istħarriġ magħruf bl-isem World Risk Report 2018 juri li Malta tinsab fil-quċċata tal-pajjiżi li joffru serħan tal-moħħ fid-dinja foqsma bħalma huma d-diżastri ambjentali, it-tibdil fil-klima kif ukoll il-vulnerabbiltà tal-pajjiż f'każi bħal dawn. Fl-istħarriġ joħroġ kif minn fost 173 pajjiż f'Malta u l-Qatar hemm l-inqas ċans li jseħħ diżastru naturali fuq skala kbira, b'ċans ta' inqas minn 1%. Ir-riżultati ġew ippubblikati skont għadd ta' kriterji fosthom kemm il-pajjiż huwa espost għad diżastri naturali, ir-riskji għall-pajjiż, jekk l-infrastruttura tal-pajjiż hix attrezzata biżżejjed biex tiflaħ jew tnaqqas l-impatt b'riżultat ta' dawn id-diżastri, kif ukoll kif il-gvernijiet iħejju għal diżastri naturali. Meta mqabbel mal-bqija tad-dinja, l-Ewropa hija l-inqas f'riskju. Fil-fatt, l-uniku pajjiż Ewropew fost l-aktar 15-il pajjiż f'riskju u esposti għal xi diżastru naturali huwa l-Olanda. Għall-kuntrarju tal-Olanda, Malta tikklassifika bħala l-aktar sigura. L-istess jista' jitqies dwar il-vulnerabbiltà fejn il-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej jikklassifikaw bħala l-anqas vulnerabbli. Fil-fatt, ir-riskju fil-każ ta' Malta huwa xorta waħda wieħed baxx. Ir-rapport għal din is-sena ta' attenzjoni speċjali għat-tfal u osserva kif f'diżastri naturali it-tfal huma l-aktar vulnerabbli u għalhekk jeħtieġu assistenza akbar.